at their townhouse. I love playing there. On Sunday, we went to see Uncle John and swam in his pool. We had so much fun. After that, we visited my older brother and his friend to help them paint their new apartment. And that night, I had a sleepover at my mom's friend's penthouse. I can't wait until I grow up so I can invite my friends and family to see my place. Make every day an adventure with a Bank of Valletta home loan. Buy the property of your dreams. Whatever your goals are. SaviSave can help you hit your saving goals. Be smarter with your money. SaviSave. Digital savings simplified. Download the app now. Il-Merrill High Income Fund. Issa tista' tinvesti wkoll bil-lira sterlina. Investiment immexxi minn Jasmine Dmitzi Financial Advisors. Li investi primarjament f'bonds u skemi ta' investiment globali u fejn it-tħul jitħallas regolarment. Dan il-fond ġenera tħul ta' 4.09% f'dawn l-aħħar 12-il xahar. Il-kumpanija u l-fond huma liċenzjati mill-MFSA. It-tħul u l-frekwenza tal-pagamenti mhux garantiti. It-tħul u l-kapitali jista' jinżel kif ukoll jitlaw l-passat mhux garanzija tal-futur. Għal aktar informazzjoni ċemper fuq 8007-2206. Jasmine Dmitzi Financial Advisors. Servizz personali. Dan il-programm u miġjub lilkom minn Bank of Valletta Mafre MSV Life Jasmine Dmitzi Financial Advisors u Bank of Valletta Asset Management. Sinjuri, nsemmilkom nilqakom għall-edizzjoni oħra ta' Flusek. Wasalna fl-aħħar ta' April u kif nagħmlu s-soltu fl-aħħar tax-xahar illum ser niddiskutu x'ġara fis-swieq internazzjonali u kif ukoll dawk lokali flimkien mal-mistidna tagħna Nathan Merċiqa u David Paċeros. Nathan, David, nsemmilkom u nilqakom għall-programm. Nathan, ser nibda bik għax taqt li nibdew ftit fuq is-swieq internazzjonali. Kif marru l-indiċi ewlenin f'April s'issa wara. Tista' tgħid li kellna tliet xhur b'andament pożittiv. Iva, infatti kellna raba' xahar ix-xahar ta' April kien wieħed pożittiv ħafna wkoll. Infatti jekk inħarsu x'ġara fl-Istati Uniti, nibdew inħarsu lejn l-S&P 500, naraw li telab it-tlieta punt 2.4%, in-Nasdaq telab 5.04% u dak id-Dow Jones telab 2.06%. Fl-Ewropa naraw li l-FTSE 100 is-suq ġewwa Londra telab 2.13%. Il-DEX il-suq Ġermanis tela b6.56%, il-CAC 40 il-suq Franċiż b3.87% u l-Eurostox 54.18%. Jekk naddu fl-Asja naraw ukoll li Nikkei 225 tela b5.2% u l-Hang Seng b1.72%. Jiġifieri kemm wieħed pożittiv ħafna infatti jekk naraw mill-bidu tas-sena l-aw ukoll naraw riżultati pożittivi u tajbin. Issa fir-rigward tas-swieq tal-bonds internazzjonali kif marru? Minħa l-oħra l-bonds kien f'territorju negattiv f'April. Infatti jekk inħarsu lejn x'ġara fl-Istati Uniti u nħarsu lejn il-10-year US Treasury yield naraw li l-yield qalet u għalqet ix-xahar għal 2.53%. Ġermanja l-istess, ġifieri t-tenjer German Bund, naraw li telet qiegħda negattiv 0.01% ma qalet meta mqabbla max-xahar ta' Marzu. U t-tenjer UK gilt u koll u li tal 1.16% il-jil. Ġifir jek il-jil zolew, ovvijament dejjem il-prezz ikun niżel. Nathan, ma nistawx ma nitkellmux dwar Brexit, reġgħet iddominat ħafna fix-xahar ta' April. X'kienu l-aħħar żviluppi f'dan ir-rigward?
Mela, f'April żvilupp importanti kien id-deċiżjoni li tieħdet fuq data ta' Brexit min-naħa tal-mexxejja tal-Unjoni Ewropea fejn bażikament qablu li lesti votaw favur li jestendu d-data ta' Brexit li s-saġġiet tal-31 ta' Ottubru 2019, però il-patta kundizzjoni jieħdu sehem fl-elezzjonijiet li ġejjin tal-Ewropa. Li jieħdu sehem. Jekk il-data tkun dakinhar. Eżatt. Issa jekk l-Ingilterra l-Renju Unit tiddeċiedi ma tipparteċipax fl-elezzjonijiet, tittitla' mill-Unjoni Ewropea fl-ewwel ta' Ġunju. Issa ġraj żvilupp importanti ieħor li ġara daxxar kien smajna lil Nicola Sturgeon li tiġi l-ewwel ministru tal-Iskozja terġa' tinbutta l-idea għal vot ieħor biex l-Iskozja tieħu l-indipendenza tagħha, ġifieri titlaq minn Marr-Renju Unit tieħu l-indipendenza tagħha kif ġarajna fil-passat. Issa hi qalet li s-sistema politika bħalissa ġewwa Londra fallit għall-Iskozja, ġifieri kif nafu l-Iskozja maġġoranza tal-Iskozja kienu vvatwa favur li jibqgħu fil-Unjoni Ewropea. U ovvjament hemm affarijiet oħra li mhumiex kuntenti bihom. Għalhekk rajna li Sturgeon ġiet taħt pressjoni mill-partit tagħha, ġifieri mill-partit tal-SNP, fejn qegħdin jitolbuha biex terġa' tinbutta u toħloq viżjoni oħra minn ġdid biex titieħed vot ieħor għall-indipendenza tal-Iskozja. Issa hi qalet li l-għan tagħha hi li jittieħed dan il-vot jekk ovvjament isir f'din il-leġislatura, ġifieri mal-Parlament attwali li hemm bħalissa. Però minnaħa l-oħra Theresa May qalet li irrifjutat ħadd irrifjuta li tippermetti li dan il-vot isir, mu qalet li kwalunkwe vot li jsir b'dan il-mod irrid jiġi aċċettat l-ewwel mir-Renju Unit biex ikun legali, ovvjament ma jittieħed il-vot mingħajr ma jkun hemm bien mar-Renju Unit. Żewġ żviluppi importanti wkoll forsi fil-qasir kienu li qed naraw iktar taħdidiet bejn l-Oppożizzjoni u l-Gvern fuq Brexit u jidher li qed jipprovaw jieħu iktar kompromessi. U punt l-aħħar punt insemmi wkoll l-iżvilupp li sar minn dak li jgħidu l-1922 Committee, ġifieri kumitat tal-Konservattivi, ġifieri tal-Partit ta' May, fejn kif rajna May kienet qalet li jekk la darba il-Parlament jaċċetta jaqbel mal-qbil ta' Brexit hi kienet lesta tirreżenja. Però issa il-kumitat qed jitlob lil May biex tiċċara l-pożizzjoni tagħha jekk il-Parlament jiddeċiedi ma jaqbilx mal-qbil tagħha u x'ħad tagħmel hi f'dak is-sitwazzjoni. Ġifieri wieħed irid jara fil-ġimgħat li ġejjin kif tiżvolġi din. Tajjeb, Nathan, u kif affettwaw dakollu daw l-iżviluppi l-isterlina? Ovvjament dita fatt pressjoni fuq l-isterlina, speċjalment mal-munita tad-dollaru kif ukoll mal-euro. Però mad-dollaru l-iktar l-intlaqtet, infatti l-isterlina ddajfet kontra d-dollaru b'1.02%, meta qabel ma' Marzu. Mentri id-djufija mal-euro kienet daqsxejn inqas kienet ta' 0.46% minħabba ovvjament is-sitwazzjoni li hemm u l-isfidi li hemm ġewwa l-Ewropa. Issa l-analisti qegħdin jgħidu li s-suq jibqa' ovvjament nervuż fuq il-munita s-selina għax ovvjament ir-riskju ta' Brexit hi hemmhekk. L-impatt punt ieħor li semmew ukoll qed inkwetom u li qed il-fatt li qed żdiedet id-dew minn issa ta' Brexit ġifieri rajna d-data terġa' testendi, da jħalli impatt negattiv jew possibilità ta' impatt negattiv ieħor fuq l-ekonomija Ingliża, għal ovvjament qed taffettwa il-munita sterlina. Ġifieri fi żmien qasir l-isterlina tibqa' volatili, tibqa' li ġifieri ħabba din l-inċertezza u wieħed irid jara iktar informazzjoni fuq Brexit kif tiżvolġi. Naraw kif se tiżvolġi fil-ġranet li ġejjin. Nitkellmu fuq muniti wkoll rajna li l-euro waqgħet ukoll u d-dollaru qed tissaħħaħ wara li tħabbru wkoll li l-konfidenza dwar l-ekonomiji tal-Ġermanja u ta' Franza qed jiddajfu ftit. X'għandek jindika dan? Infatti f'April rajna li l-euro ddajfet b'0.56% meta mqabbla mad-dollaru minħabba daw iżviluppi qed issemmi li bażikament kien hemm daqsxejn sqarrija fuq l-ekonomija Ġermaniża u Franċiża fejn kif nafu huma l-ikbar żewġ l-ikbar ekonomija kbar ġewwa l-Unjoni Ewropea.
Issa, xwassal ovvjament għal dan mela, fapir rajna ċertu indikaturi ewleni li tkejjer bażikament il-konfidenza ta' daw il-pajjiżi. Rajnihom jiddeterjoraw b'mod li ma kienux mistennin. Jekk inħarsu lejn Ġermanja rajna li s-settur tal-manifattura li hija waħda mill-ikbar settur ġewwa Ġermanja qed tkun il-qalb tad-dju fija fl-ekonomija. Punt ieħor li qed ħalli impatt fuq l-ekonomija Ġermaniża hija l-politika kummerċjali li qed tiġi iktar influenzata minn politika protezzjonista, jiġifieri daqa taħalli impatt fil-policies li qegħdin jagħmlu fuq il-kummerċ. U tielet punt ovvjament id-dju fija li hemm bħalissa fid-domanda globali li kif nafu Ġermanja hija huwa pajjiż esportatur. Ovvjament id-domanda globali hija importanti jekk id-domanda globali titbaxxa ovvjament jinħossu l-effett fuq l-ekonomija. Minna ħal-oħra, Franza il-momentum li konna qegħdin naraw fil-tkabbir ekonomiku naqset kawża tal-tfixkil ħallew il-protesti tal-Yellow Vest. Apparti minn hekk u ovvjament kawża ta' hekk kien rajna wkoll il-konsumatur huwa iktar nervuż ġewwa Franza. Ovvjament da taħalli impatt fil-konfidenza tal-ekonomija ta' Franza. Tajjeb, rajna ngħid inċaqliq fil-prezz taż-żejt matul April ukoll, x'wassal għal dan iċ-ċaqliq? Iva, April kien xar daqsxejn interessanti, infatti il-prezz taż-żejt il-bieraħ kien ta' $65.11 il-barmin. Issa sa April sa ftit jimilu f'April kon qegħdin naraw prezz taż-żejt qed inkollu jogħla. Infatti jekk wieħed aħares lejn x'ġara f'Marzu, tajjeb infakru, f'Marzu kienet l-OPEC kien naqqas il-produzzjoni taż-żejt u fl-istess ħin konna rajna l-Istati Uniti timponi sanzjonijiet kien fuq l-Iran kif ukoll fuq Venezuela. Ġifieri da la darba niżel l-inventarju, il-prezz taż-żejt ħajola. Issa x'ġara? Fl-aħħar jiem ġewwa l-Istati Uniti tħabbru l-figuri tal-inventarju u rajna żieda sostanzjali fil-inventarju ġewwa l-Istati Uniti. Infatti hija żieda hija livell u li daqs li kellna fl-2017. Dan iż-żieda li qegħdin naraw fl-inventarju ovvjament wassal għal dan l-aħħar ftit jiem ta' April għal tnaqqis modest fil-prezz taż-żejt. Ovvjament naraw kif tiżvolġi fil-ġranet li ġejjin. L-inflazzjoni fl-Amerika reġgħet qed tonqos. X'impatt jista' jkollu dan fuq ir-rati tal-interessi? Infatti kif nafu s-sena l-oħra rata tal-inflazzjoni fl-Amerika kienet ħadet titri pozittiva, ġifieri kienet titla l-fuq, kienet laħqet l-għan tal-Bank Federali ta' 2%. Nafu wkoll il-Bank Federali kien qed ikompli jgħolli r-rati dak iż-żmien sa Diċembru fejn imbagħad dis-sena rajna li l-bank iddeċida li jieqaf jgħolli r-rati ħabba tensjonijiet li kien hemm politiċi kif ukoll fil-figuri li kien qegħdin jaraw fit-kabbir ekonomiku ġewwa l-Istati Uniti. Issa, fl-aħħar figur li rajna li s-serata ta' inflazzjoni qed terġa' tinżel l-isfel. Di ħolqot possibilità għadu mhux ċert, ma ħolqot possibilità li l-Bank Federali jikkonsidra jerġa' jibda jbaxxi r-rata. Issa ilha jsir hekk, mela jekk inti l-inflazzjoni ovvjament qed tinżel dik tħalli impatt negattiv fuq l-ekonomija. U l-għan tal-Bank Federali hi li kemm jista' jkun ma tħallix dak tip ta' impatt. Allura biex u jerġa' jgħin biex jerġa' jistimu l-ekonomija jerġa' jwaqa' r-rata tal-interess. Ovvjament wieħed irid jara fix-xhur li ġejjin. Ġifieri m'hemmx previst meta. Sissa m'hemmx indikazzjoni, le, sissa m'hemmx indikazzjoni. Nathan, rajna wkoll dal-aħħar fl-Istati Uniti kellna riżultati finanzjari ta' ħafna kumpaniji fosthom dawk ta' Twitter u Facebook. X'ħabru dawn il-kumpaniji? Infatti jekk nibdew ħarsu lejn Twitter naraw li l-prezz tal-isma ta' Twitter telgħu bi 17%. Bażikament il-kumpanija ħabret li kellha żieda qawwija fil-persuni jużaw fil-membri li jużaw Twitter li bħalissa qed laħħaq il-mija 34 miljun persuna li huma attivi, ovvjament ukoll raw żieda fid-dħul ta' 18%. Minna ħal-oħra Facebook ukoll kien hemm dikjarazzjoni Twitter fejn bażikament qalu ħajinvestu iktar fuq sigurtà. Facebook l-istess ħaġa rajna ovvjament żieda sostanzjali minnaħa ta' Facebook għalkemm il-problemi li faċċew però kellhom riżultat pożittiv. Grazzi ħafna ngħid inta dik l-informazzjoni interessanti fuq is-suq internazzjonali. Ser nagħmlu waqfa qasira ta' ftit minuti ibqgħu magħna.
Peril High Income Fund. Issa tista' tinvesti wkoll bil-lira sterlina. Investiment immexxi minn Jasmine Mizzi Financial Advisors. L-investi primarjament f'bonds u skemi ta' investiment globali u fejn it-tħul jitħallas regolarment. Dan il-fond ġenera tħul ta' 4.09% dawn l-aħħar 12 xahar. Il-kumpanija u l-fond huma liċenzjati mill-MFSA. It-tħul u l-frekwenza tal-pagamenti mhux garantiti. It-tħul u l-kapitali jista' jinżel kif ukoll jitlaw l-passat mhux garanzija tal-futur. Għal aktar informazzjoni ċemper fuq 8007-2206. Jasmine Mizzi Financial Advisors, Servizz Personali. In recent years, office environments have changed completely. Modern finishes, shapes and materials are more vibrant and exciting. Ergonomics is a priority to create a more productive, efficient and comfortable environment. Oxford House is a household name synonymous with office furniture in Malta for decades. Here, you can find a vast range of products and a dedicated team to help you transform your space into the modern, productive office you are looking for. Oxford House, the comfort of knowing you're in good hands. Nilqakom lura l-Flusek, nfakkarkom li għadna kif konet nitkellmu ma' Nathan Merċi sabiex nħarsu ftit lejn is-swieq internazzjonali sa' jmiss li nħarsu li ġara fis-swieq lokali matul ix-xahar ta' April flimkien mal-istident tagħna David Paceros. David, nsellimlek minn ġdid. David, is-swieq Malta, kif marru? Mela, s'April, sal-25 ta' April, sa' konet nagħti figurija, l-indiċi LMSC total return telab 0.5% jew ftit jew isqaċċat. Fil-fnaħat li għandu xaqsam isma kanna il-fuq minn 650 transazzjoni mifruxa fuq 22 sem bil-valur taħħom jilħaq l-4.6 miljon euro. U kim l-imta jenna ftit li mkienu dawk il-kumpanji li marru tajjeb u forsi dawk li marru li waqgħu fil-valur matul dax-xar? Ekku, kien hemm 9 kumpanji li telgħu fil-valur, 9 kumpanji li waqgħu fil-valur u 7 kumpanji li baqgħu fejn kienu. Fosthom l-iktar li telgħu kienu il-PG li telgħu 10.7%, għandek l-HSBC wkoll 8%. L-isma ta' Simmons Farsens ċisk u Beamit Technologies it-tnejn li huma 2.9% żieda u tinja mol ukoll 1.7%. Fuqna l-oħra dawk li waqgħu fil-valur kif nista' naraw mill-grafika kien hemm l-isma tal-Midi 6.3%, il-Go 6 il fuq minn 6% u mbagħad għandek l-HI 5.2, Finbank 4.9 u fost dawk li waqgħu ukoll kien hemm il-Lombard Bank bl-4.2%. Il-bonds tal-kumpanji u l-istoks tal-gvern kif marru? Mela, fis-suq tal-bonds dak dejn li huwa tal-kumpanji f'April kellna valur ta' tranzazzjonijiet il fuq minn 7 miljun euro, dawn kienu mifruxa fuq 60 bond differenti u ta' minn isemm li matul ix-xahar ta' April ġew ikkwotati fuq il-Borsa ta' Malta tliet bonds ġodda il-3.65% Gap Group li huwa l-3 snin jiġri nfedha fis-sena 2022 u mbagħad 3.75% Mercury Projects Finance dan huwa ta' 8 snin jiġri jinfeda fl-2027 u l-4.25% Mercury Projects Finance li jinfeda fl-2031. F'dak li għandu x'jaqsam stocks tal-gvern, tranzazzjonijiet kienu kemm tnaqqis qawwim fuq il-xahar ta' qabel valur ta' 12 miljun euro fil-tranzazzjonijiet. David, ġrajna li l-Bank of Valletta ħabbar l-aġenda għall-annwali tal-azzjonisti. Se jiġi diskuss f'din l-AGM tal-bank? Mela, il-Bank of Valletta se jilaqgħa l-azzjonisti tiegħu għal 45 laqgħa ġenerali tagħhom u dan se jsir fid-9 ta' Mejju fl-10 ta' filgħodu fil-Hilton San Ġiljan. Palma tkun hemm għal kull laqgħa ġenerali hemm qatt ta' reżoluzzjonijiet fosthom l-approvazzjoni tal-kont tal-profitt u tell fil-karta tal-bilanċ għas-sena 2018, hemm l-approvazzjoni tal-KPMG Malta flimkien mal-KPMG UK bħala awdituri, l-approvazzjoni ta' sem bonus għal kull 10 miżmuma mill-azzjonisti u l-approvazzjoni ta' ħruġ ta' mhux aktar minn 150 miljun euro f'investimenti li jaqgħu taħt il-kappa ta' Tier 1 Capital. Li jistgħu jew le jinqalbu f'isma ordinari l-qudiem minn nhar il-jett
li l-azzjonisti stess jistgħu jingħataw dik l-opportunità skont semu. U mbagħad hemm riżoluzzjoni li hija straordinarja fej il-memorandum u l-artikli tal-assoċjazzjoni tal-kumpanija jinbidel kollox f'wieħed ġdid f'jammant. Mhux se jkun hemm elezzjonijiet tad-diretturi għax applikaw eżatt kemm kien hemm bżonn u l-azzjonisti kollha rċevew dal-materjal kollu d-dar importanti li jaqraw biex dak li jkun ikun ippreparat meta jmur għall-għan ġenerali. Rajna li l-HSBC Bank Malta u l-Lombard Bank laqqa l-azzjonisti diġa hemm x'ġie approvat f'dawn il-AGMs rispettivi. Ekku, jekk nibdew bil-HSBC, l-azzjonisti tiegħu approvaw ir-riżoluzzjonijiet kollha. Il-kont tal-profitti u t-telf, il-karta tal-bilanċ, l-approvazzjoni tad-dividend tagħ-ħari u l-approvazzjoni tal-awditurji wkoll. Approvaw il-miżata tad-diretturi u approvaw ukoll il-jett li l-bord tad-diretturi jista' joħroġ isma jew dejn li jista' jinqalb jew le sa ħames snin oħra. Jiġifieri din hija importanti ħafna, jiġifieri żewġ banek il-kbar qed jagħmlu kważi l-istess riżoluzzjoni. U mbagħad kien hemm tibdil ukoll fl-artikli tal-assoċjazzjoni tal-kumpanija. Meta nitkellmu fuq Lombard Bank, l-azzjonisti approvaw il-profitti u l-karta tal-bilanċ, id-dividend, l-awdituri u l-istess il-miżata tad-diretturi. Dan huwa importanti ħafna jiġifieri li azzjonisti jiġi msejjaħ darba fis-sena li jmur għall-laqgħa u importanti tajjeb li naħduha bis-serjetà ħafna nies imorru biex jieklu l-pastizzi jieħdu xi ħaġa tajba li hija ħaġa tajba wkoll. Biss l-għan ewlieni huwa li tara l-kumpanija tiegħek li logħni tiżhom id-diretturi accountable teleġi d-diretturi jew tneħħi d-diretturi skont ma jidhirlek. U dat tibdil huwa importanti li wieħed jara u jekk ma jifhimx jisaqsi, jiprova jifhem, għax fl-ħarma ħan nitkellmu fuq flusom stess. Eżatt. David, il-kumpanija Main Street ħabret ir-riżultati finanzjarji għall-2018, x'ħabret il-kumpanija? So, mela, Main Street Complex, riżultati għas-sena sħiħa 2018, dawna ħabru profitt wara t-taxxa f'idejn l-azzjonisti ta' 312,000 euro. Li huwa tnaqqis mis-sena l-oħra fej ħabru 330,000 euro. It-tul kibel f'xi ftit b'wieħed fil-mija għal 740,000 euro. Mela żied it-tul u naqas il-profitti. Għaliex, l-ispejjeż tal-apparat baqgħu l-istess, imma żdiedu l-ispejjeż amministrattivi. Mod ewlieni peress li ġew ikkwotati fuq il-Borża ta' Malta dak iġib ċertu spejjeż amministrattivi li l-kumpanija trid toħroġ. Il-kumpanija matul is-sena 2018 kienet qed tikri 94% tal-ispazju kollu li hemm mal-kiri fil-kumpless. U bħala qatt ta' xerrejja kellhom sena rekord. Jiġifieri fil-fatt għaddew ħafna iktar nies din is-sena is-sena li għaddit mis-sena ta' qabel. Fl-aħħar kwart ta' sena poġġew il-pannelli li joħorġu d-dawl mix-xemx fuq il-bejt u dan għandu jwassal biex il-kumpanija għad bidha tbieħ d-dawl l-gvernu koll, jiġri dak għandek tul ieħor. Il-kumpanija tħallset lura d-dejn kollu tagħha l-permezz tal-isma li ħarġu bħala kumpanija lill-pubbliku u għax il-kumpanija hija mingħajr dejn dan ifisser li tista' tħallas il-profitti kollha tagħha f'dividends. Fil-fatt set barra dividends ta' nofs is-sena, d-diretturi ħabbru dividend aħħari ta' 0.98 netti ta' ċentieżmu net li tħallas fit 22 ta' Mejju lill-azzjonisti kollha fuq il-kotba nhar 17 April għadda. Rajna u koll li tinjamallu koll ħabret rizultati finanzjari għal 2018 dawn kienu aħjar li der minn ta' s-sena ta' qabel l-2017. Tajdin nafti dwarhom. Ekku, u ħabat tajjeb li mal Main Street Complex, morna minn raħal ġdid għal taslima, kumpless daqsxejn jikbar, ma qed nitkellmu fl-istess settur. Ir-riżultati kienu ta' sena sħiħa 2018, il-profitti wara t-taxxa fl-idejn nazzjonisti kien ta' 2.4% u kif qatt qabel inti żieda ta' 6% fuq is-sena ta' sena 2017. It-tul ukoll kiber 6% għal 6.5 miljun. Din kienet it-tmien sena wara xulxin fej tinjemol rawt kabbir kemm fit-tul kemm fil-profitti. Il-binja hija mikrija 100%, jibrija menx spazju ferħujenet fej tista' tikri, u kolla hawnhekk żdiedu lat ta' nies li għaddhom il-bibien tal The Point. U spjegaw li dan mod għalieni minħabba l-negozju li jsir in-nar ta' ħadd.
Livri għalura raw zida mek. Il-tinjamol kellu sem mil-parkeċ ta' The Point u matul l-2018 traw 130 spazju ta' karozza minant il-midi, assomma ta' 4.6 miljon euro. Biex issa u ma saru kemm is-sidien u kemm l-operaturi tal-car park ta' The Point. Li naturalment fil-riżultati tas-sena d-dieħla ikunu di sena sħiħa. Barra mill-ħlas ta' dividend ta' nofs is-sena, d-direttur ukoll ħabraw dividend ta' 100.3 netti li tħallas fil-5 ta' Lulju lill-azzjonisti fuq il-kotba fl-20 ta' Ġunju li ġej. David, semmejt il-midi, ħarġu wkoll riżultati finanzjarji tagħhom x'hekk u tajna xaġa dwaru. Bila kolla. Il-profitti wara t-taxxa fl-idejn l-azzjonisti hawnhekk kien ta' 11.6 miljun euro. Li huwa tnaqqis ta' 44 miljun euro, tnaqqis ta' 9.1 miljun euro, 44% fuq is-sena 2017. Biss it-tħul kiber biktar minn 1000% għal 52 miljun euro. Mela, x'inhu għaddej? It-tħul qed jikber u l-profitti qed jonqsu. Kif jista' jkun? Tajb, wieħed jidħol daqsxejn u jara. Jiddependi t-tip ta' profit x'inhu. Jiġri jista' jkollok profit li huwa fuq il-karta, bħal ngħidu aħna inti għandek il-valur tal-proprjetà li tela u inti qed taraf dak iż-żieda fil-valur allura hija profit fuq il-karta, u għandek profit li ġej minn beħ ta' appartamenti fi kastan midi u hekk kienet. Jiġri din is-sena li għaddiet l-2018 kienet sena fejn firmaw qatt ta' kuntratti għall-appartamenti fil-blokka Q2 u dan laħaq l-ammont ta' 49 miljun euro. Fejn fl-2017 kull ma kellhom beħ ta' appartamenti kien ta' 200,000 euro, ġifieri dan qed nitkellmu miljuni kontra eluf. Barra minn hekk il-midi bijaw dawk l-ispazji tal-karozza għal 4.6 miljun euro u dak huwa flus. Is-sena l-oħra il-profit il-kbir biex ngħidu hekk kien ġej mill-binja kummerċjali li għandhom fil-misraħ ewlieni tal-pjazza fejn fl-2007 għarfu dan il-valur li kien żdied fil-valur, jiġri m'hemmx tranzazzjoni jidħol fi flus, ma jistax jitqassam fid-dividend, huwa profitt għax qed taraf dak iż-żieda. U dak kien 26 miljun euro is-sena l-oħra. Din is-sena dik iż-żieda fil-valur tal-proprjetà ma kienx hemm, biss daħlu mill-kirjiet. 1.3 miljun euro, jiġri sa l-qudiem jibdew jidħlu flus mill-kirjiet iktar mill-iżjeda fil-proprjetà. Il-midi konfermaw li għadhom fi taħdidiet ma' Thomas Group biex għall-iżvilupp ta' Manuel Island u daħlu wkoll applikazzjoni mal-Awtorità tal-Pjanar biex jiżviluppaw Tinja Point blokka ta' appuntamenti ta' 63 appartament. Ħalsu dividend aħħari ta' 0.8 ċentesmi net li jitħallas fit 28 ta' Ġunju lill-azzjonisti fuq il-kotba fl-10 ta' Mejju li ġejjin. David, kumpanija oħra l-Malta International Airport ħabret in-numri tal-passiġġieri li għaddew mil-mitjar matul ix-xitwa. X'ġi rrapportat mill-kumpanija? Mela, ġi rrapportat żieda ta' 6% fuq il-passiġġieri matul ix-xitwa kien tkellmu Novembru sa Marzu minn tas-sena ta' qabel. Jiġifieri jidher li se jkollna sena rekord oħra għall-MIA. Grazzi ħafna David fil-waqt li nirringrazzja lilek ukoll Nathan ser bekk wasanna fit-tmim edizzjoni oħra ta' Flusek minn ħadd tiegħi nixtieq nirringrazzja il-New Age Media, il-producers tal-programm, nirringrazzja l-crew tekniku ta' Net Television, nirringrazzja l-sponsors tiegħi u fuq kollox nirringrazzja lilkom tal-li dejjem isseguna. Insemmilkom. Dan il-programm u miġjub li l-kom minn Bank of Valletta, Mafre MSV Life, Jasmine Mitzi Financial Advisors u Bank of Valletta Asset Management. Flusek jirringrazzja lil-Oxford House u Washa Carpets. Nicolette jirringrazzja lil-Rachel Guilford għal-Makeup, Gilda għal-Hwejjeċ u Mafre Dressing għal-Xara.